Il-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCESD se jissaħħaħ b'4 inizjattivi ġodda. Għall-ewwel darba dan il-Kunsill li fost oħrajn jiġbor fiħdanu il-unions tal-ħaddiema u l-għaqdiet ta' min ħaddem se jkollu kap eżekuttiv sabiex tissaħħaħ lit amministrattiva. Ser jitwaqqaf ukoll Kunsill ta' Riċerka li se jassisti lill-Kunsill u lill-imsieħba soċjali stess. Miżura oħra hija dik ta' twaqqif ta' entità governattiva li b'kollaborazzjoni ma' Aġenzija Servizzi Ewropej se jaħdmu flimkien sabiex temi diskussi fi Brussell u lilin jinġabar għarfien dwarhom u jsir dialogu li jwasslu għal deċiżjonijiet. Fit-tnedija ta' dawn l-inizjattivi, is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul ħabru wkoll it-twaqqif ta' forum ġdid bl-isem ta' Young Shapers Forum magħmul minn tfal u żgħażagħ ta' bejn il-11 u l-15-il sena b'kollaborazzjoni mal-Kummissarju għat-tfal. Hekk inkunu qed nagħtu vuċi b'saħħitha liż-żgħażagħ tagħna li jgħaddu l-femiet tagħhom dwar temi tant importanti biex jgħidulna kif jixtiequ jaraw huma fil-futur pajjiżna. Iċ-Chairman tal-MCESD, David Schwireb, laqa l-inizjattivi l-ġodda u fissirhom bħala pass importanti għal bażi b'saħħtu għal pajjiżna.